L-aħbar li se jittieħdu passi kontra l-Moviment Żgħażagħ Partit Nazzjonalista tal-li beda kampanja sabiex Adrian Delija jitneħħa minn kap nazzjonalista ħolqot aktar ġlied fil-Partit Nazzjonalista. Nazzjonalisti irrabjati li l-MZPN nida kampanja sabiex Delija ma jeqpax kap u nazzjonalisti oħra irrabjati għax se jittieħdu passi kontra l-MZPN. Thomas Kassar-Ruġier, esponent tal-fera taż-żgħażagħ tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil, awgura lil Thomas De Martino feluq sninu b'botta fina. Mill-ewwel wieġeb De Martino akkużah bi ħdura u għejra. Lejliet la oħra tal-Eżekuttiv Nazzjonalista kompla l-ġlitu l-manuvri sabiex Adrian Delija ma jeqpax kap. Fit-Times kiteb is-Sindku ta' San Ġiljan Albert Buttigieg u fetaħ attakk fuq Adrian Delija. Lil Adrian Delija qablu mal-Papa Emeritu Benedittu 16. Kiteb li bħalma kellu d-diċenza li jirreżenja l-Papa Emeritu Benedittu meta ħass li ma stax jispira lil Merħla Nisranija, staqsa għala Adrian Delija ma jagħmilx l-istess. Dan ftit jiem wara li fuq ir-radju tal-Knisja Adrian Delija qabbel lil dawk li sfiduċjawh mal-kappillani u l-patrijiet li sfiduċjaw lill-Papa.